ħbieb, inselmilkom u nistedinkom għal video ieħor minn tiegħi. Illum il-video li ħanagħmel huwa l-album tat-tieċ tal-ġenituri tiegħi li m'għadhomx magħna. Dan it-tieċ ilu li sar 55 sena, ħbieb. Issa tistennew xi album granke jew xi ritratti bħal tal-lum qegħdin fi 2019. Nispera li dan il-video li ħanagħmel u ħnaqsam l-album tat-tieċ tagħhom u ta' missieri magħkom kif kien bejn waħdu ieħor tajjeb tapprezzawh. Grazzi ħbieb talli ħassebu dan il-video li li iġibli memorji żbieħ ħafna tal-ġenituri tiegħi lillum m'għadhomx magħna. Ħbieb, hawnhekk qed taraw l-introduzzjoni tal-bidu fejn għandek isem l-arusa, isem l-arus, għandek il-knisja fejn iż-żewġu id-data 19 January 1964, best man ma niżluħx, ma nafx jekk dak iż-żmien x'kien hemm best man, ma nafx. U għandek ix-xied għaw daw il-bridesmaid li huma Jane Scicluna, George Jaffay u Maria Gerada. Nispera li issa li tibdew taraw ir-ritratti tapprezzaw dal-album. Kif qed taraw naqra mkabar fim nu jaxi għandu 55 sena ħbieb, m'għandu xi senta jew 5 snin ta' ġifri tistenna li jkun naqra mkabar u qed nipprova nagħmlulkom mill-aħjar li nista' biex nagħmel video x mhux faċli jifimni. U jiena m'għandix apparat li ngħid nista' nagħmel affarijiet kbar qed tifhem bli għandi naħdem ma nieħu pjaċir jien nexxi bli għandi nagħmel l-affarijiet żgħar li għandi. F'dan ir-ritratt tidher ommi qiegħda bil-libs tat-tieċ qabel ma marret il-Knisja biex tiżżewweġ lil missieri. Ritratt memorabbli ħafna li għedan, ħbieb. F'dan ir-ritratt qed nara lill-ommi li hija l-arusa u oħt missieri it-tsija Vanna. Qed tagħtija xi rigal. Ritratt li llum għadda żmien minn fuqu ħafna. U ommi m'għadix magħna u t-tsija għadha tgħix. Avolja saħħitha ma tippermettix, imma għadha ħajja. Hawnhekk qed naraw fuq quddiem hemm il-kuġin tiegħi George bħala bridesmaid, bħala bride. U hemm it-tifla ta' ħabib ta' missieri u Tommy lillum hija miż-żewġa wkoll daw it-tnejn miż-żewġin illum u għandhom familja. Fuq wara qed naraw lill-ommi u mbagħad hemm it-tziju George li ġuħu ommi kapaċi dan kien il-best man, ma nafx għax ma konċ għad netwit fittix Tommy ta' missieri ovvja. U ġifieri jiġu tziju George li llum m'għadux magħna wkoll. U wara qed naraw it-tzija Jane li tiġi għaw oħt ommi u koll, it-tzija Jane. Daw it-tlieta mejtin, kemm ommi, kemm it-tziju George u kemm Jane, it-tzija Jane, it-tlieta mietu. Tajjeb, ritratt memorabbli ħafna fimni. Iktar mi għaddi żmien dan l-affarijiet li tieħu pjaċir tarhom, mhux hekk. Imma daw huma l-aħwa, it-tlieta aħwa. Ommi l-kbira, Jane ta' warajja, tzija Jane, u mbagħad it-tziju George iż-żgħir. U qudiem kif qed tgħidilkom hemm Maria Gerada u George Jaffay. Hawnhekk qed terġgħu taraw l-istess nies li rajtu fir-ritratt ta' qabel, imma qegħdin naqa differenti. Fin-nofs hemm it-tziju George u fil-naħħa tal-lemin tiegħu hemm ommi li żewġet dakinhar u naħta xelluk hemm it-tzija Jane tiġu oħtu u oħtu ommi, ġibdaw it-tliet aħwa, tajjeb. U fuq qudiem nerġgħu naraw li Maria Gerada u lil George Jaffay. Hawnhekk qed taraw lil missieri u lil ommi meta iżżewġu u daħlilha ċ-ċurkett taż-żwieġ.
fuq qeddemet naraw bħala tifel li l-ġorġja faj, issa hemm il-qassis ma nafx minnu, wara l-qassis hemm it-tziju Zeppi li illum huwa mejjet, it-tziju Ġorġ li huwa mejjet ukoll, it-tziju nsejt ismu bħalissa mejjet ukoll, mbagħad il-qasir li hemm qabel tal-aħħar dak huwa missieri missieri li jiġi innannu tiegħi li ftit niftakru jien imma għandi idea tiegħu jiġifieri u li oħor ma għandix idea minnu ħbieb. Ovvja, ma nistax la ma nkunx naf, ma nafx xumx hekk, hemm se qed nivvintalkom ċertu nies li ma jkunx vera, imma li qed ngħidilkom u tagħrif li naf kollu fuqhom. Orrejt, ħbieb, grazzi. Hawnhekk qed naraw l-istess nies li rajna qabel ħlif hemm labbati wara l-qassis, issa labbati ma nafx kif kienu b'dak iż-żmien għax qasida li huwa abbati qisu naraw ma nafx. Imma akkid għax iżhom xi ħaġa f'idejhom, xi inċens jew x'inhu, u qed naraw il-missieri idaħħal iċ-ċirkett tat-tieġ lill-ommi issa. L-ewwel daħlet tuqhom il-missieri u mbagħad missieri lill-ommi. Issa hawnhekk qed naraw lill-ommu l-missieri miż-żewġin. Tajjeb quddiemhom hemm Ġorġ Effaj u Marja Ġerada. Mbagħad hemm it-tzija Ġejni, hemm it-tziju Ġorġ u warajh hemm it-tziju Zeppi. It-tziju Zeppi jiġi il-raġel toħt missieri tal-kbira li f'dan ir-ritratti kollha mejtin il-ħamsa l-huma. Tajjeb, it-tfal għadhom ħajjin biss. Hawnhekk qed taraw il-lommi u l-missieri ħirġin mill-Knisja wara liż-żewġu. Fuq quddiem in-naħa tal-ommi hemm it-tzija Vanna li tiġi oħt missieri. It-tziju Noni, għax issa ftakartu, u t-tzija Lucy. Issa t-tzija Lucy u t-tziju Noni kienu miż-żewġin. Jiġifieri dawk il-mara u r-raġel. Issa hawnhekk qed naraw li l-missieri u l-ommi tajjeb hekk qed nara sew qed jieħdu bidej il-qassis. Ovvja l-qassis li żewġhom. U tidher ukoll it-tzija Ġejni. U hemm wieħed warah m'għandix idea minnu għax kieku ngħidilkom, orajt ħbieb. Hawnhekk qed naraw, mela ħan nibdew mit-tarf, tajjeb, meħdi l-qassis imma taqablu. Dak huwa Karomienu li jiġi missier il-brajt it-tifla. Tajjeb, ħdejhem il-qassis iżewwiġhom, mbagħad hemm ommi u missieri, dak taħdejh m'għandix idea minnu, taħdejh missieri u l-ħor tziju Zeppi. U fuq quddiem hemm Marija, naħa l-oħra hemm Ġorġ Effaj, u fin-nofs hemm it-tzija Ġejni li tiġi oħt ommi. Hawnhekk qed taraw lill-ommi u l-missieri tajjeb qegħdin fin-nofs. Issa n-naħa t-ommi hemm it-tzija Vanna tajjeb u n-naħa ta' missieri hemm ħabiba tagħhom li meta ż-żewġet ma rettejx l-Awstralja illum mejta. Kien jisima' Teresa li tiġi oħt Karmienu li għandu t-tifla tiegħu qiegħda b'rajt. Tajjeb? Hawnhekk qed taraw lill-ommi u l-missieri fin-nofs tajjeb. Issa naħa t-ommi hemm wieħed ħabib ta' missieri li kien jaħdem id-dokjart miegħu. Bħalissa nsejt mhix qed jiġini l-isem. Joqgħod in-naxxar, ma nafx jekk għadu x'ħaj. U l-oħra ħdej missieri mill-mara tiegħu Margaret li kienet mietet żgħira, miskina din. Dawhom jiġifieru hemm missieri u l-ħbieb tagħhom. Wieħed dak kien jaħdem miegħu. Palissa nsejx kien jismu u l-oħra il-mara tiegħu, Margaret. Daw kienu min-naxxar. Issa f'dan ir-ritratt hawn ħafna nies, ħan nipprova ngħidulkom bil-mod. Mela,
Nibdew minna ħata l-Brajs, tajjeb, it-tija ġejni. Issa, ħdejja li t-tija ġejni jem ommi dolor li kienet mietet u koll ġifiri ila mejta naqra. Ħdejja jem missieri, Katerin me kien jisema, li mejta u koll din. Ħdejja jem it-tija Lucy, mbagħad ħdejja jem it-tifel tagħhom. Tiġifier u warajhem it-tziju Noni. Tajjeb, issa dawn it-tnej it-tziju Noni u it-tzija Lucy dana kienu adottawh għax tfal ma kellhom, xukra adottaw l-dan il-tifel. Illum kiber ġifier iż-żewġ naħseb nannu wkoll. Ma nafx hekk għadux ħaj, jalla għadu ħaj u fjar. U mbagħad hemm missier missier ommi wara fejjem ommi hemm it-tzija Jane għaw it-tzija Vanna, sorry it-tzija Vanna, tzija Vanna. Umbaħ ħdejja hemm it-raġel tagħha, it-tziju George, dak jiġi raġel tagħha ta' tzija Vanna. U bejn it-tzija Ġejni u tzija George, raġel tzija Vanna, hemm in-nannu li jiġi missier missier ħbieb. Nispera li fejnkom naqra l-affarijiet mill-aħjar li stajtu x'hekk. Issa hawnhekk qed taraw familja anzi żewġ familji tgħidu li minnu mala. Hemm ommi u missier fin-nofs li kienu ż-żewġ dakinhar. Issa ħdej ommi hemm it-tziju Żeppi li jiġi ir-raġel ta' Ġuża, ta' tzija Ġuża. Issa tzija Ġuża li qabel baby f'idejja dik tiġi oħt missieri. Issa f'idejja għandha hemmhekk lil Dorin. Illum jiġifieri ftit ikbar minn Dorin. Issa quddiem it-tziju Żeppi hemm il-kuġin u parinu tiegħi li għamil il-griżma Twani kien miet f'accident tal-kamra tan-nar fl-qed ta' xi 28 sena. To intortament miskin kien miet. Ġifieri, ħalla żewġ titfal kienu tew min. Ħdej hemm it-tziju Andrea, tajjeb, u mbagħad għadu ħaj, u mbagħad hemm it-tziju George li qatt Brajs, tajjeb, u mbagħad hemm Karmienu, tziju Karmienu, dan utħal kirkop minn għalija, u hemm it-tziju Johnny li utħal Żebbuġ. U fidej it-tzija Ġuża hemm Dorin. Issa daw nfakkarkom li wara li kellha Dorin xi erba' snin ħamsa wara kellhom tifel ieħor jismu Adeo. Li imma minnhom mejtin hawn l-erba' ta' wara kollha. U it-tifel l-kbir ta' quddiem. Hawnhekk qed taraw ritratt Tommy u ta' missieri waqt it-tieġ. Poza li dak iż-żmien kienu jagħmluha ħafna u poza sabiħa mmens qiegħda, toġobni l-vera toġobni għax qegħdin bdik il-libsa mitluqa mal-art. Għandek it-tnejħas fajnin xulxin bħal speċi kuntenti liż-żewġ waqt tifhem u ritratt għax ifhumuni ritratt mhux għax taqbad tgħid ħadd ritratt u bħal tal-lum taqbad tilfi bil-mobile taħu selfie. U jiġi kif jiġi, ritratt, tittaqbad ċertu momenti. Issa dan huwa moment jekk toqgħod tinnutaw minn fil-fotografija, tajjeb, qed tara l-ħars ta' tnejn xulxin, fajnin xulxin, ġifieri kuntenti liż-żewġu. U dik tfisser is-sinifikat dik li sbaħ biċċa. Ħejlu r-ritratt sabiħ ukoll, imma dik tfisser ħafna dik il-ħarsa waqt ritratt. Ara kieku ġibhom ħarsu jgħid li wieħed kemm uħollaw. Kien jiġi bla sens ir-ritratt ovvja. Ħbieb, hawnhekk qed naraw li l-omm u l-missieri jaqsmu l-kejk tat-tieġ. Issa forsi llum l-affarijiet isiru differenti kultant. Mhux jiġifieri qed nitmiqqasam x'il-kejk ta', imma kulħadd b'idea ġodda. Ftakru li ilu 55 sena li ntix li sar, jiġifieri f'55 sena jinbidel anke bniedem aħseb wara dawn l-affarijiet mhux hekk li dejjem jimxu mal-moda. Hawnhekk qed taraw li l-ommi tqassam il-kejk tat-tieġ li qasmu mu missieri. Wara hemm it-tziju Żeppi, tajjeb, ħdejja hemm it-tziju George, u mbagħad l-ieħor it-twil huwa it-tziju George ukoll, jiġifieri wieħed ilqas it-tziju George li jiġi ir-raġel tat-tzija. U l-ieħor it-twil huwa hu ommi George. U fuq quddiem qed naraw
dak il-raġel li qed ilkom li hu minn nax-xar huma bħalissa jmenuni ma nistax niftakar x'ismu li għandu l-mara tiegħu Margaret. F'dan ir-ritratt qed naraw ħanibdew minnaħa ta' fejn hemm it-tzija Ġuża, tajjeb, li qiegħda tidher iktar waħda fuq quddiem. U ħdejja hemm mara ma nafx min hi. L-oħra hija t-tzija Vanna li t-tzija Ġuża, t-tzija Vanna u missieri u maħwa. Mbagħad hemm missieri dan ovvjeta qassam il-kejk issu lin-nisa għax qabel hekk kienu m'hemmx għadhom x'hekk illu. Il-ġiel qasmu lin-nisa u n-nisa qasmu lill-ġiel. Mbagħad hemm mara u m'għandix idea min hi, hemm Margaret dik li qed ilkom ir-raġel tagħha huma min-naxxar. It-twila dik tiġi kienet l-arusa ta' tziju George, tajjeb. L-arusa ta' tziju George, ta' ħuwommi. Imma mbagħad mbaqgħux flimkien u kienet marret iż-żewġet u marret tgħix l-Awstralja. U ħdejja quddiem bidritt tzija Ġuża hemm in-nanna Katarin li tiġi omm is-sieri, omm it-tzija Vanna u omm it-tzija Ġuża. Ħbieb, hawnhekk qed taraw lill-ommi u l-missieri qed jiftħu is-sfin. Qabel hekk kienu ngħidu l-sfin ta' maduma waħda, sif naslow, u mbagħad meta kienu jiftħu s-sfin l-għarejjes jibdew jisfnu il-koppji l-oħra li jkun hemm mistednin. Tajjeb, illum forsi qegħdin jagħmlhom differenti fit-2019. Tajjeb, jiġifieri ikun hemm kollaborazzjoni anke mill-mistednin, jagħmlu sifna kompluta, mhux jisfnu la il-miż-żewġin biss. Kun għadhom kum iż-żewġi friski u ek sifna slow, ngħidil aħna, l-żmien jinbidlu. Imma qed ngħidlek, jiena jaġbuni ħafna l-affarijiet antiki, għax affarijiet li tibqa' iġġedded il-memorji u jibqgħu affarijiet żbieħ li llum ma tantx għadha kisseb minnhom hekk, għax dejjem jinbidlu l-affarijiet. Hawnhekk qed taraw meta jerfgħu l-għarejjes qabel jispiċċa t-tieċ, dawk imbagħad imorru jbidlu l-għarejjes ovvja bil-bies tagħhom u joħorġu fuq l-ispalla, jaqdhom ħbieb jew jafuhom hekk u tija l-bewsa tas-siġil tat-tieċ bil-Malti. Affarijiet li naħseb għadhom isiru llum, ma xi dan ammur tiġ nirikom l-veritajiet, imma naħseb għadhom isiru dawn l-affarijiet. Issa, li qed nara f'hemmhekk hemm it-tzija Lucy li qed jarfa l-ommi ma nafx minnu u li qed iżhom saqajn ommi. Daka jiġi xi kuġin minn ta' missieri li llum huwa mejjet ukoll jiġifieri m'għadux ħaj. Tajjeb, u isfel qed naraw lil Bright Marija Ġerada u min jafxet taħseb kif dak ir-ritratt veru ritratt sabiħ ukoll dan ta' ħbieb għal min iħobb il-fotografija, min jifhem fil-fotografija għax illum kulħadd jaħseb li hu fotografu sar serna għax jieħu ritratt, tajjeb, imma kif qabdu l-fotografu qabdu vera sabiħ fatt biex it-tifla qiegħda kif qed daw x'qed jagħmlu bħal speċi, daw x'qed jagħmlu, tifhem itturi l-innoċenza tat-tifla ġifieri, vera ritratt sabiħ, ħafna sabiħ. Tittifhmu xi tratt huwa storja. Illum naqdu, ngħidu l-tratt selfie, ċlik u jiġri fġiha. Jew tieħdu minn fuq tiġi saħaq qishom ta' nagħlam baġġi smek twil ġi qishek kummidjant. U jkollhom kollox iċċettaw tagħlu mill-fotografija waqt tal-rieħa bil-Malti. M'għadix fotograf, hawn fotografi tajbin, imma bil-ħafna kulħadd qisu l-fotografu llum, u l-fotografija mhux hekk taqbad jew ritratt selfie qishek kummidjant, orrejt hawn mhux affarijiet. Ritratt tek li tapprezzah, orrejt? Ġifieri, nitkellem straight jien. U qed taraw warajja wara dak it-tziju ta' missieri hemm omma tiġi omm it-tifla dik. Nsejċi sima bħalissa, omm it-tifla dik, omm Marija Ġerada. Hawnhekk qed naraw fin-nofs lin-nanna Dolor li tiġi omm it-tziju George u t-tzija Janie u li tiġi ommi wkoll. F'dan ir-ritratt qed naraw it-tzija Janie, t-tziju George u lin-nanna. Tajjeb, ritratt jiġifieri dana qegħdin luż ngħidulhom aħna jkunu għalihom, mhux malalbu.
jew forsi nqaraw mill-album ukoll għax qed ngħidlek 55 sena ħbieb. Anzi irnexxieli u tfajtu fuq YouTube biex paspjeċi ma jintilefx dan l-album. Għax iktar m'għaddis minn fuq anke ritratti bdew jiqdiem u jibdew morru bil-Malti. Wa kkadu naqraw mhux ħażin. Issa dan qed taraw mhux irrestawrat ir-ritratti normali. Li qed taraw kollox jiġifieri oriġinali, m'hemmx babis fil-album ta' xejn. Tajjeb m'hemmx jiġifieri xi babis jew fir-ritratti jew xejn. Oriġinali eżatt dan kif sibtu għamiltu. Tajjeb bi. Issa hawnhekk qed naraw Lizziju George u Lizzija Jane. Disa dużan fil-mija, ma kon ma naħseb Lizziju George għat il-best man taħħom. U Lizzija Jane kienet il-Brajz. Daw ma laħu ġifri, hu oqt u hi għaw, hu u oqt ommi. Daw ġifri, ġifri Lizziju tijie. Lillum ma dawx ma nan, sfortunatamentu. Ma għandi memoris bieħ taħħom, specialment Lizziju George. Kien bnidem li kull mera u għajneħ jamlu ħdieħ u jina tallem ħafna minnu. Forsi bekk nafna mill-ċertu affarijiet jiena għax jiena kont nħobb pjaċir anke kun ħobb il-films, ħobb id-diski, allura jiena kont interessaw dolha fi kont imur ħafna għandu lilu, ġifieri, noqgħod nara l-affarijiet li jagħmlu, tallem ħafna minnu ġifieri u kollu. Jiena nista' ngħid ħafna nies, ġifieri mill-familjari tiegħi, in-nanna kienet tallimna ħafna. Missieri kien iddisċiplinat u ommi l-istess. Iż-Sir George kien paspeċi bniem jaf jagħmel kull mera wħajn hemm li tgħallem ħafna minnu. Jiġifieri għandi ħafna affarijiet, allura tistennew li jiena mbagħad nagħmel ċertu affarijiet ukoll u issa nkun minn hemm nafna nagħmel xejn. Tifhem u nipprova ninteressahu f'kollox. Tajjeb. Issa hawnhekk qed naraw soru tgħidu demini. Di tiġi oħt. Om missieri minn għalija, minn ixċed, jew xi kuġina, għandu kun kuġina, sorry, skużawni, minn xi kuġina, dina jisima ġentida, ġiri rajta, ġiri ta' Malta, i propja minn għalija l-ħalli konta kienet tgħix għalija ma' s-sorijiet, issa ma' nafx jekk għadix ħajjax, om missieri mietu, ġifieri naħseb issew kibret ħafna fleta, ġifieri jew nkella mejta, ma' nafx. Imma din hija antida. Ġifieri u kienet soru li ovvja ma sax tiġi għattieċ għallok nħadu l-ritratt apparti. Tajjeb, biex tiġi tidher fil-ritratt. Issa hawnhekk qed naraw lil ġentida, tajjeb, is-soru ma missieri fil-ritratt. Ovvja biex jibqa' tefkira. Ma minn għalija kienet il-kuġina ta' missieri ġifieri tiġi. Min iċċert imma minn għalek xi ħaġa kax ċertu offert imbagħad qisek smajthom meta kont tfal u baqgħu ġa moħħi ngħidilkom il-verità xi mbagħad meta tikber qisek iktar tistaqsi minn għalek tfal daw l-affarijiet u xek u mbagħad meta tikber mhux se tibqa' bħal speċi tistaqsi ċertu affarijiet iktar kurżità ta' tfal tkun. Imma dik hija ġentili ġifieri ma missieri ovvja. Ir-ritratt meħud ma nafx jiksek qabel it-tieġ jew wara t-tieġ, ovvja. Imma di billi kienet soru ma setax tiġi b'lempju bil-fors, ikun marbuta s-sori, mux fi s-soċa b'lempju għara, jajdu għara, l-lum għandi tiġ mela għammu zgur, għax ma t-istax tibda l-offed s-soru. Allora, biex ikallon tifkira, għadu għu għekkum batu. F'dan il-ritrat, et naraw li tzija ġejni u tzija ġorġ li huma aħwa, kutommi bil-qieda, u bil-wieqfa hemm ġorġ ieħor, da kien jiġi xi kuġin minn ta' missieri propja. Minn għalija hemm ritratt qiegħed huma l-familja kollha fil-album jista' fil-każ nurjumkom. Ok? Dak George jiġifieri kien miet miskin bil-mardeqri tal-kanċer ukoll. Issa skużawni jekk forsi nsemmilkom il-mart, imma b'daqshekk kien billi ngħid biex mietu u dawn l-affarijiet issa minn joġbu joġbu. U minn ma joġbux, ma joġbux. Il-verità. Sabiħa, u jiena kien ħobb ngħid il-verità. Irħilu lilhom il-verità ħadmel jismagħha, għax hekk serna fejn ma jaqblinniex imma nżommu. Ma jiena hekk magħmulok ħa nibqa' timbilek hemm timbilek il-moda, nibqa' ngħid il-verità. Kombinazzjoni eżatt wara dak ir-ritratt ferilkom
l-tziju George tzija ġejbri jgħadot jom jittu komem il-kuġin ta' missir George. Issa ġiet il-familja tiju għamnik. Et naraw lilu, il-mara tiju, il-tzija Rosaria, niftakara dik, ftit u koll, tejn niftakarom. U għem it-tfal taħħom, t-tfal taħħom il-lum kibru z-żewġu, ma nafx, fimni, mbidlu ħafna għasabu, għasad ninarom ġifi, ma narafomx, nejdikom il-verita. Ma nafx kem xaħt minnom ħajju ġifiri għadu ħajju miet jew msiefer jew hekk. Imma din hija ġifiri il-familja ta' George li jiġi xi kuġin ta' missieri. Tajjeb. Issa hawnhekk qed naraw lill-ġendida li tiġi xi kuġina ta' missieri mommi huma missieri waqt ir-ritratt biex ovvjax tibqa tifkiru. Jiena gbettilkom it-tzija ġentida niftakara ftit is-soru ġifieri kienet orrajt ħafna ta' mill-aħjar kien kellha qalba tajba. Imma qed ngħidilkom mbagħad ma tkun tifel u mbagħad jgħaddi żmien qishekk ma ilek ma tarhom tinsa ċertu affarijiet u mbagħad minn fuqhom. Imma għalhekk ir-ritratti huma żbieħ għax jibqgħu videos ukoll ta' ġifieri biex tat biss. Għax jibqgħu tifkira, tifta' taf ċertu nies li forsi insejk, tifhem. Ma ġifri dawk huma ommi u missieri u ġentida fin-nofs. Dan ir-ritratt qed naraw li tziju George li jiġu ommi, ħdejhem in-nanna Katarin li tiġi omm missieri, mbagħad hemm ommi u missieri, u hemm in-nanna Dolor li tiġi omm ommi, u ħdejja hemm it-tziju għaw in-nannu George. Dak jiġi ir-raġel ta' Katarin li jiġi missier missieri għax missier għaw in-nannu tiegħi minnaħa ommi ġifieri ġi raġel ta' Dolor kien miet fil-gwerra dak kien ilu mejt ġifieri in-nannu tiegħi romlu żgħira ħafna ġifieri u qudiem hemm Marija u George. Hawnhekk qed taraw fin-naħa ta' l-ewwel wieħed it-twil net it-tziju George. Ħdejhem Carmelu li jiġi missier il-Brajz it-tifla, missieri u ommi, it-tziju Zeppi li jiġi r-raġel toħt missieri, missier missieri nannu tajjeb George, u mbagħad fuq quddiem hemm it-tzija Jeni, George Ċefaj u Marija Ġerada. U dan huwa l-aħħar ritratt li għandi għalikom. Issa f'Muni l-album kien hemm biċċiet mill-ritratti kienu mwaħlin, oħrajn kienu qegħdin għalihom, ġifieri provajt indaħħal kollox jien tajjeb. Għax imbagħad anke kienu jieħdu xi ritratti forsi extra. Tifhem. Hawnhekk ġifieri naraw l-hom il-missieri qegħdin jippożaw għar-ritratt hom bil-qiegħda tajjeb u missier qed bil-wieqfa magħha. Nispera li dan il-video li kelli għalikom dwar l-album tat-tix tommi u missieri li ġara 55 senilu u ġobkom bieb. Ifmuni, ma għandix biex naħdem bħalix professjonali, imma provajt naħdem bli għandi. U jħu pjeċi kultan naħdem ekkiva, affarijiet li l-antika iġbu dik il-nostalġija. Mux bħas pjeċi taħdem jisek bil-modern, tifem. Imma insomma, provajt li l-album ta' t-tixu mu ta' missieri forsi il-qoddim jispiċċa jibqa fuq YouTube u dak li jkun forsi jara u min jara forsi l-lommu, min jara fil-missier, min jara fil-tzir, min jara fil-nannu, ma nafx, ma ħagħa sabiħa naħseb jien u xek. U biex nejdu kon naqgħu fl-axħar, ommi u missier kun żewġu fis-16 ta' jannar tal-1964, ġifieri 19 January 1964. Sena u ġima wara, ġifiri fi 26 ta' jannar ta' 1965, kont twilet jien mbagħad. U kollha x'aħu qegħdin tlieta. Ġożmar li huwa jien, Aħitofel tan-nofs u Jakobett, oħt iż-żgħira. Ġifieri. Dak kollox bib li kelli għalikom, nispjera li tapprezzaw għax ħadd biċċi xogħol kbira biex għamlu dan. Imma jiena bniedem li jekk ngħid nagħmel oġġett nipprova nagħmlu. Ġiri kol jen fejna ta' għalbiet ma nistax, ma niprofa, da' u li t-prova fil-ħajja, mbata' kien nesċil, kien nesċil, kien ma' nesċil lekx,
ما ينشرش. جراتسي حبيبتي اللي سمعتو وقريتو الفيديو تي.